Il-korpi kostitwiti li jiġbru fih danhom l-employers u r-rappreżentanti tan-negozji laqgħu b'mod pożittiv il-miżuri li jsaħħu l-kompetittività u l-produttività fil-pajjiż. Dan il-budget għalina jfisser li n-negozji żgħar u medji se jkomplu jissaħħu, se jkomplu jkabru u nisperaw li jibqgħu anka kompetittivi. Il-President tal-Kamra tan-Negozji Żgħar u Medji Pola Bela fisser il-budget bħala wieħed tajjeb anke għaliex il-Gvern laqa' ħafna mill-proposti tal-Kamra. Jidher ċar li l-Ministru tal-Finanzi qiegħed jaqta' l-frott minn ekonomija li qed tidher li tkun ta' suċċess sena wara sena. Infakru aħna ovvjament li rappreżentaw l-operaturi fit-turiżmu li dan huwa riżultat ukoll tat-turiżmu b'saħħtu li qed jkompli jagħti kontribut l-ekonomija tagħna biex tkompli tikber. Il-Kap Eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Maltija għall-Lukandi u r-Ristoranti Andrew Muscat sostna li jidher li qed isir investiment f'setturi differenti biex ħadd ma jitħalla lura u li jħares il-qudiem għal aktar ħidma, speċjalment biex jitfasslu politiki, inkluż dwar kiri short term. Notaw li dan il-budget qed jagħmel bilanċ bejn il-bżonnijiet soċjo-ekonomiċi u demografiċi tal-pajjiż. Fil-fatt ukoll qiegħed jagħmel fl-istess ħin jindirizza l-bżonnijiet ta' produttività li għandu l-pajjiż. Min-naħa tiegħu id-Direttur Ġenerali tal-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem Kevin J. Borg sostna li l-miżuri tal-income tax hija pass fid-direzzjoni tajba biex jindirizza r-rata ta' fertilità iżda titlob ukoll pakkett ta' miżuri holistiċi. Il-Kamra tal-Kummerċ minn dejjem tisħaq illi importanti ħafna il-produttività u l-kompetittività. U naħsbu li f'dal budget hemm numru ta' miżuri illi jindirizzaw dawn iż-żewġ fatturi. Il-President tal-Kamra tal-Kummerċ William Spiteri Bailey esprima sodisfazzjon miżuri tal-budget proposti minna għalli hemm ħafna aktar affarijiet li għandhom bżonn jiġu indirizzati fosthom inċentivi fuq it-traffiku għax qal li din ukoll taffettwa l-produttività tan-negozji. Seta' jkun budget b'saħħtu bħal dan minħabba li għandna ekonomija b'saħħitha, importanti li sena wara sena jkollna dan it-tkabbir ekonomiku. Tkabbir ekonomiku li jista' jiġi sostnut partikolarment f'setturi bħal ma' s-settur tal-proprjetà u l-kostruzzjoni li nfakkar li jikkontribwixxi għal madwar 14% tal-valur miżjud. Minkejja li esprima sodisfazzjon mod ġenerali l-Kap Eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Maltija l-Iżvilupp qal li ddiżappuntat li kien hemm tnaqqis fin-nefqa kapitali. Madankollu qal li miżuri bħal dik tal-Property Price Index hija pożittiva għax se tagħti informazzjoni kruċjali dwar il-prezzijiet tas-settur.